Fil-kwartieri ġenerali tal-Forzi Armati f'Ħalluqa l-erba' filgħodu saret prova ġenerali tal-parata li l-Armata ser tippreżenta l-ġimgħa filgħodu fi Pjazza San George fil-Belt. Is-Surġent Maġġur tal-Parata Aron Vassallo stqarli għall-Armata dan huwa avveniment importanti ħafna. Hija l-ikbar parata li tagħmel il-Forzi Armati ta' Malta. Dis-sena hija xi ħaġa iktar għal fatt li hija 50 sena anniversarju għal daqstant qed nippreparaw xi ħaġa differenti li qatt ma saret, jiġifieri ilna għaddejjin prattikament xahar bir-rehearsals mill-14 ta' Novembru li għadda, jiġifieri kien fiha ammont sostanzjali ta' xogħol. B'siem dirett fil-parata fi Pjazza San George 120 soldat li jinkludu 40 mużiċist li jiffurmaw il-banda u 4 stakkamenti ta' soldati li naqdu minn taqsimiet differenti tal-Forzi Armati. Hemm imbagħad soldati oħra involuti fi ruoli differenti li jaraw li kollox jimxi ħarir. Waqt il-provi stajna nosservaw l-Surġent Maġġur tal-Parata u l-instructors li kollaboraw miegħu jqisu kull moviment u jirfinaw sal-aħħar momenti, anke għaliex fl-okkażjoni tal-50 sena Repubblika hemm formazzjoni ġodda li qatt ma saru fosthom waħda li ser tfakkar b'mod viżiv dan il-ġublew ta' Deb ta' avveniment importanti fl-istorja kostituzzjonali ta' pajjiżna. Hemm affarijiet li qatt ma saru, ovvjament tkun ippreparat sew minn qabel biex ovvjament tgħallem ammont kbir ta' nies 120 ruħ, ġifieri li jkunu jafu s-sekwenza sew prattikament bajnejhom magħluqin biex on the day ma jkollniex problema joħroġ kollox kif mixtieq. L-istennija tkun lejn it-tmiem fejn wara d-daqq mill-ġdid tal-innu nazzjonali, is-soldati jisparaw għal 3 darbiet l-hekk imsejjaħ Fedeġwa, nar ta' ferħ. Il-ġimgħa filgħodu l-pubbliku jista' jsegwi l-parata li tibda ftit wara l-10:15 filgħodu mill-enclosure armat fi Pjazza San George jew bħala parti minn xandira diretta fuq Television Malta.